Bħalissa għaddejja t-tieni edizzjoni tal-Maratona tal-Water Polo, 24 sija maratona mis-sibt sal-ħadd fil-pitch tan-Neptunes Briss l-Special Olympics ta' pajjiżna. L-idea għal din il-maratona li sfortunatament ma setgħetx issir fl-aħħar snin minħabba l-pandemija bdiet minn Timmy Camilleri, ex-player tal-Water Polo li fl-aħħar jiem kien mistieden ukoll fuq il-programm Net AM fuq Net Television. Kienet unika fis-sens ukoll mhux Malta biss imma mid-dera għalmenu sa sentejn ilu naħseb nista' nikkonferma anke dis-sena fid-dinja ġifieri ħadd ma jagħmilha imkien. U tiġbor il-familja ħanajdu hekk tal-Water Polo ta' Malta fejn ħafna rivalitajiet, eċetera, kif nafu, right? In one event. Hija ħaġa anki kieku ma niġbrux il-flus hija xi ħaġa sabiħa separa il-lan ewlieni għal fejn isir. Flimkien ma' Timmy għal sena oħra Mariella Erdogan qed tieħu ħsieb din l-organizzazzjoni ta' din il-maratona. Nixtiequ ħafna illi jkun hemm iktar nies li jieħdu spunt minn dan u jagħtu donazzjonijiet tagħhom ukoll. Il-pubbliku nappella ħafna ma jibżawx minn naqra xita, Malta għandha bżonna x-xita u fl-atmosfera li se nkunu fiha anke jekk jgħaddu semmek jagħtu naqra appoġġ il dawk illi ħajoħorġu mill-kumdità tad-dar tagħhom biex jixxarbu, jilagħbu u jiġbru flus għal daqshekk nob. Fl-aħħar snin il-kontingent Malti fi Special Olympics kiseb suċċess għal pajjiżna fejn intrebħu diversi medalji f'diversi disċiplini differenti. Fil-fatt din il-maratona hi speċifikament immirata biex jinġabru fondi għal dawn l-atleti. Bejn nofsinhar tas-sibt u nofsinhar tal-ħadd waqt din il-maratona, il-pubbliku mhux biss jista' jsegwi jew jipparteċipa fil-logħba tal-water polo ma jista' wkoll igawdi minn attivitajiet oħrajn li se jkunu għaddejjin b'mod kontinwu. Kumpaniji u organizzazzjonijiet huma imħeġġa jipparteċipaw fejn jistgħu jiffurmaw tim biex jieħdu sem bih flop tal-water polo fejn preżenti wkoll se jkun hemm uħud mill-aqwa players u ex-players fix-xena lokali tal-water polo.